Il-Gvern jieda fond ta' 240,000 euro li l-għan tiegħu u li jappoġġa l-iżvilupp ta' kontenut kulturali u kreattiv fuq stazzjonijiet ta' xandir privat sabiex itejjeb il-kwalità tal-programmi televiżivi f'Malta. Dan il-finanzjament pubbliku b'isem ta' Kultura TV jagħti appoġġ fl-iżvilupp ta' programmi awdjoviżivi ambizzjużi u mmexxija minn kwalità potenzjal għad-distribuzzjoni internazzjonali. Il-proġetti jistgħu jinkludu l-produzzjoni ta' drama oriġinali, dokumentarji kreattivi, innovattivi u programmi kulturali. Stazzjonijiet privati liċenzjati mill-Awtorità tax-Xandir ta' Malta u kumpaniji awdjoviżivi reġistrati huma eliġibbli sabiex japplikaw għall appoġġ finanzjarju. Barra minn hekk l-iskema għandha lan ukoll li tagħti appoġġ fit-traduzzjoni tal-letteratura u skrittura Maltija oriġinali għal kwalinkwe lingwa oħra, inkluż sottotitolari, it-transkrizzjonijiet u sottotitolari deskrittivi. Id-direttura għall-fondi u l-istrateġija fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti, Mary N. Kawki, spjegat li dan il-fond huwa wieħed minn 12 skema Restart tal-Kunsill Malti għall-Arti li alloka fondi diretti li ammontaw għal aktar minn 3.6 miljun euro. Ħeġġeġ li min qiegħed f'dan ix-xogħol ta' produzzjoni ta' ħidma awdjoviżiva jesperimenta, japplika, jipprova, joħroġ bl-idejat, il-kunċetti. Jiġifieri mbagħad jabbina ma' televiżjoni, stazzjon ta' televiżjoni privat. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti, Jose Herrera, qal li flimkien mal inizjattivi oħra imnedija mill-Kunsill dan il-fond se jikkumplementa proċess sħiħ u jkompli jiġbor fih it-talent tal-artisti Maltin. Din hija 26 skema li ħriġna f'dawn l-aħħar xhur li huwa ammont rekord ta' skemi u inizjattivi li qatt ħareġ il-Kunsill Malti għall-Arti.